Kważi 2000 persuna applikaw mal-Awtorità tad-Djar sabiex jingħataw imbottatura li se jgħinhom isiru sidin ta' djarhom. Huma diversi l-persuni li l-kisba tad-dar jarawha bħala tela wieqfa u għal din ir-raġuni l-Awtorità tad-Djar ħejjiet diversi skemi biex tgħinhom jiksbu l-istabbiltà u jsiru sidin ta' darhom. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar spjega ma' One News kif dawn l-iskemi ikopru persuni li għadhom jibdew ħajjithom sa dawk li jixtiequ jqattaw il-kumplament ta' ħajjithom serħan il-moħħ. Riċentament kellna skema, ġiet imnedija skema mill-Ministru Galdes illi tajn persuni li għadhom żgħar fl-età imma li għandhom bżonn dik l-imbottatura għal l-ewwel 10% li tintalab bħala depożitu. Skema oħra li tajn din id-darba persuni li huma ikbar fl-età li huma persuni li jgħalqu l-40 sena li għaddew minn xi ċirkostanza f'ħajjithom u qed isibuha iktar diffiċli minħabba li r-repayment period tagħhom huwa iqsar. Skema partikolari oħra tħejjiet apposta biex tgħin persuni bi dħul baxx jisselfu mill-bank. Għandna wkoll skema li tajn persuni li dħul tagħhom huwa relattivament baxx u hemmhekk l-awtorità flok ma tkun qed tagħti sussidju direttament għal persuni biex jibqgħu fis-suq tal-kera tajnhom bl-istess sussidju ekwivalenti biex huma jottienu loan mill-bank. L-iskemi tal-awtorità huma mħejjija b'tali mod li jħeġġu lin-nies biex finalment ikunu sidin ta' darhom. Bħala awtorità nemmnu wkoll li l-aqwa għodda għall-istabilità huwa li tajn kemm jista' jkun familji isiru sidin ta' darhom. U bħala Awtorità tad-Djar għandna diversi skemi li jgħinu mhux biss persuni li qed isibu diffikultà jottienu loan mill-bank imma persuni wkoll li għandhom dħul baxx. U allura bħala awtorità nkomplu ngħinu biex din l-ambizzjoni ta' ħafna familji ssir realtà. McKeightem jgħid li filwaqt li l-pubbliku qed jikkonkorri għall-iskemi kollha, hemm interess qawwi b'mod partikolari fl-iskema li tgħin lil persuni jisselfu mill-bank. Għal din l-iskema biss applikaw minn tal-anqas 1000 persuna.